Il-Partit Nazzjonalista qal li fost il-proposti tiegħu għall-edukazzjoni hemm il-bini ta' skola sekondarja ġdida dedikata għal suġġetti STEAM. Il-proposta tinkludi wkoll STEAM Innovation Campus li skont il-Partit Nazzjonalista jkun immirat biex jikkultiva aktar interess fost l-istudenti lejn ix-xjenza, teknoloġija, l-inġinerija, l-arti u l-matematika. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kandidati Justin Schembri u George Vital Zammit qalu li l-programm elettorali jinkludi 100 proposta għall-edukazzjoni. Il-kandidat George Vital Zammit qal li pajjiżna għandu bżonn aktar investiment fis-suġġetti STEAM biex iħejjel l-istudenti għal ħiliet meħtieġa fis-suq tax-xogħol. Qal li bosta skejjel li nbnew snin ilu m'għadhomx joffru l-faċilitajiet meħtieġa l-ambjent edukattiv inklusiv. Dr. Vital Zammit qal li l-programm elettorali qed jipproponi wkoll aktar laboratorji STEAM fl-iskejjel sekondarji flimkien ma' investiment fl-infrastruttura edukattiva u faċilitajiet aħjar għall-istudenti u l-għalliema. Żied li Gvern Nazzjonalista jagħmel ukoll skola medika ġdida u faċilitajiet moderni għat-taħriġ tal-istudenti. Id-deputat Justin Schembri qal li Gvern Nazzjonalista jaġġorna s-sillabi biex ikunu bbażati fuq il-kreattività u l-ħsieb kritiku kif ukoll aktar appoġġ lill-istudenti permezz ta' servizzi bħal speech therapy, psychology u servizzi oħra għat-tfal żgħar, inkluż mit-child care. Id-deputat Schembri qal li bħala gvern alternattiv il-Partit Nazzjonalista kommess li l-edukazzjoni tkun opportunità l-ulied biex jikbru u jimirħu f'pajjiżna stess. Temmu li jinsabu kommessi li bi gvern ġdid nazzjonalista pajjiżna jinvesti bl-aktar mod qawwi fl-iżvilupp taż-żgħażagħ irrispettivament minn fejn ġejjin.